Fi żmien il-milied ħafna tfal jibdew joħolmu dwar dawk l-affarijiet li jixtiequ jaqilgħu għall-milied. Madankollu mhux kull tifel u tifla għandhom ix-xorti li tqatta l-milied mal-familja tagħha u mhux kull xewqa tkun għal ġugarelli ġodda jew għal apparat elettroniku. Emangalja ħaddim soċjali jaħdem ma' tfal li jkunu taħt ordni ta' ħarsien, spjegana li x-xewqa tal-milied tal-tifla partikolari u għalli taqla rigal li jfakruha fil-familja e kif dan se jkun l-ewwel milied tagħha l-bot mid-dar. Din it-tifla kienet fost il-miet ta' tfal oħra li għas 6 sena konsekuttiva se jkunu qed iqattew xewqithom permezz ta' Children's Dreams. Dis-sena kellna tifla li ħatqatta l-milied tagħha l-bot mill-familja tagħha u ħatkun qiegħda tgħix ġa residenza ta' tfal. Isu meta tlabni għax ix-xewqa tagħha l dal-milied qaltilna li tixtieq li fil-kamra ġdida tagħha jkollha affarijiet li forsi jfakruha naqra aktar fil-familja. Il-koordinatriċi ta' Children's Dreams, Remenda Grek, spjegat li sa issa diġà nġabru 45% tax-xewqat ta' tfal. Appallat sabiex fil-jiem li ġejjin dawn kollha li wedu li se jaqtew xewqa ta' xi tifel jew tifla imorru bir-rigali għand Children's Dreams. Kellna 2500 rigal illi ġew pleġġjati kollha u minnhom s'issa diġà għandna 45% u allura 1100 rigal illi diġà waslu ġewwa l-uffiċini tagħna. Galja sostna li f'ċerti ċirkostanzi mhux dejjem ikun possibbli li tfal iqattew il-milied mal-familja u Children's Dreams qed jgħinu sabiex itaffu mill-weġġa ta' dawn it-tfal. Naħseb kull tifel u ta' dik l-età jkun għaddu żgħir ikun jixtieq li jkun qiegħed mal-familja tiegħu, f'da ċirkostanzi forsi mhux dejjem tkun possibbli, ma ovvjament bis-saħħa ta' dawn id-dreams u ta' Children's Dreams dar-realtà u dal-ħolm tagħhom ikun jista' jsir naqra aktar reali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.